L-amministrazzjoni tal-Korp tal-Pulizija qalet li mhux se jittieħdu passi kontra l-ispetturi li oriġinarjament ħareġ l-akkużi u li mexxa l-prosekuzzjoni kontra Father Godwin Sherry. Fid-dawl tal-iżball li sar fl-att tal-akkuża u li permezz tiegħu Father Godwin Sherry ma nstabx ħati ta' stupru, il-ġurnal L-Orizzont irrapporta li l-Korp mhux se jiftaħ proċeduri kontra l-eks-spettur Joe Cordina għaliex illum huwa irtirat mis-servizz. F'kummenti lill-ġurnal, il-Korp qal illi l-Pulizija revediet id-dettalji tal-każ u jirriżulta illi l-iżball li kien sar mill-ispettur investigattiv ma kienx wieħed intenzjonat. Skont l-amministrazzjoni tal-Korp tal-Pulizija, meta sar magħruf dan l-iżball, kien tard wisq illi jiġi rranġat għaliex l-allegat każ ta' stupru kien waqa' preskritt skont il-liġi. Iżda l-imħallef David Scicluna fis-sentenza tiegħu jgħid bil-kontrarju. U qal li jekk matul il-proċeduri instab li kien hemm żball fil-lokalità fejn seħħ l-istupru, il-prosekuzzjoni setet faċilment titlob illi ssir korrezzjoni fiċ-ċitazzjoni. Iżda dan m'għamlitux. Dwar l-iżball fl-att tal-akkuża l-għada ta' sentenza, il-Partit Laburista qal li l-Ministru li kien responsabbli mill-Ġustizzja dak iż-żmien, Karm Mifsud Bonnici, għandu jassumi responsabilità politika. Fost l-oħrajn minħabba nuqqas ta' riżorsi li tħalla jaħdem bih l-Avukat Ġenerali. Il-Partit Laburista qal li dan il-każ juri kemm huwa importanti li d-diskussjoni dwar il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni fuq il-ġustizzja u l-intern issir mill-aktar fis possibbli.